Isemilkom dan huwa l-aġġornament tal-ħamsa u nofs. F'temp ta' ftit sigħat ingħataw verżjoni differenti dwar l-irwol ta' Franco De Bono fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Kmin il-ħamis fil-għodu l-Grupp Nazzjonalista David Agius qal li Franco De Bono għadu parti mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Madankollu ftit ta' sigħat wara, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi ddikjara li huwa għadu marbut mad-deċiżjoni tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Dak li qed jgħid David Agius jistorna mal-fatt li l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista jikkundanna lil Franco De Bono talbu jirreżenja u anke akkużah bit-tradiment. Tistorna wkoll mal-fatt li Franco De Bono ma attendix għall-aħħar żewġ laqgħat tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Joseph Muscat qal li l-Oppożizzjoni waslet lill-Gvern ta' Lorenz Gonzi biex jagħmel U-turn oħra fl-interess nazzjonali. Waqt il-programm TX il-Mexxej Laburista fisser kif sa tnejn li għadda, il-Gvern ma ridx limitu taħin għad-diskussjoni dwar il-nozzjoni ta' sfiduċja, imma issa aċċetta li l-vot jittieħed il-ħamis li ġej. Joseph Muscat qal li issa l-sistema ta' Gonzi PN jista' jkun risq għalejn it-tmim tagħha qed isiru ħafna U-turns u jitwiedu affarijiet illi dwarhom fl-aħħar snin kien hemm biss tkaxkir tas-saqajn. Il-PBS jattakka deċiżjonijiet meħuda mill-Awtorità tax-xandir biħsieb li jinżamm il-bilanċ fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Il-PBS qal li jqis l-aħħar deċiżjonijiet tal-Awtorità tax-xandir dwar il-programmi Xarabank u Bondi Plus bħala passlura fix-xandir f'pajjiżna u attakk fuq l-indipendenza editorjali tal-istazzjon. Il-PBS sejjaħ l-attitudni tal-Awtorità bħala li ma tagħmel sens ġurnalistiku u akkuża li qed titbiegħet minn modelli adottati fid-dinja ħielsa. B'reazzjoni l-Awtorità tax-xandir ċaħdet l-allegazzjoni tal-PBS li hija bidlet il-mudell adottat minnha fil-passat u qalet li kif għamlet fil-passat ser tibqa' tissalvagwardja d-dritt tal-opinjoni u l-indipendenza editorjali tal-istazzjon fil-waqt tas-sigura imparzjalità kif huwa d-dover tagħha li tagħmel. Eluf ta' euro f'oġġetti ta' deb u fi flus kontanti insterqu minn tliet stabilimenti fil-Pjazza tal-Mosta. Fil-mira tal-ħallelin, ħanut tal-ġojjellerija u ieħor tal-aċċessorji u l-Każin Nazzjonalista. Fost l-oħrajn is-sidien tal-ħanut tal-ġojjellerija għalulna li tbatlu prattikament li x-kafef kollha li kienu mimlija deb u fidda. Waħda mill-possibilitajiet li qed jimxu fuq għall-pulizija hi li l-ħallelin daħlu f'post li nsab għall-beħħ imbagħad imxew mill-ħanut għall-ieħor billi qalgħu xi knata mill-ħitan. Indikazzjoni ta' dan huma trabijiet minstabu u toqba fil-ħajt tal-ġojjellerija. Fl-aħħar 8 snin bejn is-sena 2004 u s-sena 2011 kienu 400 il-priġunieri fil-ħabs ta' Kordin illi nqabdu taħt l-effett ta' droga. Dawn il-fatti jistonaw b'mod qawwi ma' dikjerazzjoni li l-Ministru Karmi F'Sud Bonniċi kien għamel xahar ilu meta ddiskriva d-diskors dwar id-droga fil-ħabs bħala diskors vojt. Fl-istess ħin jirriżulta li fil-ħabs ma hemmx apparat speċifiku li jindika l-preżenza ta' xi tip ta' droga. Is-sistema edukattiva ta' pajjiżna qed tipprepara lill-uliedna għall-passat. Dan iddikjaraħ il-professur Carmel Borġ meta kien qed jiġi intervistat minn Paulin Miċeli fuq One Radio. Professur Borġ kien dekan tal-Fakultà tal-Edukazzjoni. Il-professur Borġ saħaq li uliedna mhumiex ikunu preparati għall-ekonomija bi sfidi kbar. Il-kaptan tal-cruise liner Costa Concordia li inkalja mal-kosta tal-gżira taljana ta' Ġilio ammetta li għamel żball ta' navigazzjoni. Il-vapur li inkalja l-ġemali għaddiet ħalla 11 il-persuna mejta fil-waqt li iktar minn 20 persuna oħra għadhom ir-rappurtati nieqsa. Din l-informazzjoni ħarġet minn rapport tal-interrogazzjoni tal-kaptan Skettino u li nħareġ fuq il-mezzi tax-xandir taljani. Dak kien kollox għalissa, nerġgħu nkunu magħkom, issa l-omnok u l-ħin tal-aħbarijiet.